Għal Bernardu Ann Mary Gregg dan il-miliet se jkun aktar speċjali mis-soltu. Dan hekk kif magħhom se jkollhom qatt ta' tfal li se jieħdu l-okkażjoni jistaqsu mistoqsijiet lil kap tal-Partit Nazzjonalista u l-mara tiegħu fi programm speċjali se jkun qed jixxandar fuq Net Television. Lejlet dan il-programm Net News istaqsa lil Bernardu lil Ann Mary Gregg ix qed jistennew minn dan il-programm. Naħseb illi ħajkun programm normali, naturali. Jiena għazek nixtieq li jkun ħalli it-tfal u anke mikun nisegwi jisma' dawk l-affarijiet li jkunu ta' interess propju għat-tfal stess. Dan fil-waqt li Ann Mary Gregg stqarret magħna li hi preparata l-mistoqsijiet kreattivi ta' tfal dwar ħajjithom ta' kuljum. Napprezza ħafna l-idejat speċjalment meta jkunu kreattivi, jiena nagħlem tfal ta' 10 snin, allura nipprova ninstiga li jkollhom idejat tajbin u kreattivi kemm jista' jkun, għaliex nemmen illi iktar ma jkunu kapaċi jaħsbu, iktar jkunu kapaċi jagħmlu domandi tajbin. Net News tkellem ma' Marka Zoppardi li ser ikun qed imexxi din l-intervista fejn spjega x'ser ikunu qed jistennew it-telespettaturi. Huma mistoqsijiet ta' tfal li jħossu huma li għandhom jistaqsu lil Dr. Bernard Gregg bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u jien ikun qed niffaċilita d-diskussjoni ma' dawn it-tfal. F'atmosfera sabiħa, f'atmosfera rilassata u informali ħafna, sija ma' tfal u n-nies telespettaturi tagħna żgur li ser jieħdu pjaċir isegwu u ħafna kurżità wkoll se jistaqsu dawn it-tfal lil Bernard Gregg u lil Ann Mary. Għaldaqstant l-appuntamentu għal għada jum il-miliet fuq Net Television biex tiskopru aktar dwar ħajjed din il-koppja li llum żgur daħlet f'qalb eluf ta' Maltin u Għawċin.